Ġi rivedut il-pjan biex il-lukanda u l-bungalows li hemm f'Kemuna jingħataw ħajja ġdida. Fi stqarrija mill-kumpanija li qed tmexxi dan il-proġett ingħad li matul il-jum ta' tnejn tresqu pjanti ġodda għand l-awtorità tal-ippjanar. HV Hospitality li s-sit tal-lukanda u l-bungalows esistenti qalet fi stqarrija li wara r-risposta tan-nies ippreżentat pjanti ġodda. Il-pjani oriġinali ġabu oġġezzjonijiet hekk kif dawk li opponewhom sostnew li l-proġett propost iżid il-pressjoni fuq iż-żona anke jekk diġà hemm il-bini tal-lukanda antika. Fi stqarrija intqal li l-pjanti riveduti jaħsbu biex ikun hemm tnaqqis fil-footprint tal-lukanda u tal-bungalows bit-tnaqqis jingħad li huma madwar ta' 8,000 metru kwadru. Intqal ukoll li HV Hospitality qed tippjana li tibdel il-lukanda fil-Bajja ta' San Niklaw u l-bungalows fil-Bajja ta' Santa Marija fi stabbiliment sostenibbli lussus u li se jkun immaneġġjat mid-ditta globali Six Senses. Ġi spjegat li l-pjani se jinkludu tħawil ta' 55,000 siġar, arbuxelli u pjanti endemiċi u fl-istess ħin jkun hemm it-tneħħija ta' speċi invażivi u aljeni. Se jkun infittex li l-proġett ikollu wkoll ċertifikazzjoni magħrufa bħala LEED li jklassifika l-livell għoli ta' sostenibilità li attwalment igawdu minnu biss 20 lukanda oħra madwar id-dinja.